Kif ninsabu biz ġurnata bot mill-vot sabiex issir inkjesta pubblika brabta ma' traċedja ta' Gian Paul Sofia, Isabel Bonnici komplit bl-impenn tagħha sabiex aktar nies jappoġġjaw il-petizzjoni illi qed titlob lid-deputati kollha jivvutaw favur din il-mozzjoni. F'dawn il-jiem Isabel Bonnici reġgħet marret quddiem il-Parlament sabiex kompli titfa' pressjoni fuq il-Gvern għall-inkjesta pubblika. Permezz ta' filmat li kien ippubblikat fuq il-medja soċjali, Isabel Bonnici fakret kif ilha għal dawn l-aħħar 7 xhur ġielet sabiex issir ġustizzja ma' bina u kien għalhekk li tnejn fil-għaxija Isabel reġgħet marret quddiem il-Parlament sabiex tkompli tiġbor aktar firem għal petizzjoni. Isabel Bonnici aċċennat fuq l-importanza li joħorġu l-iżbalji li hemm fis-sistema sabiex ġenituri oħra ma jgħaddux mill-istess dulur li għaddiet minnu hi u l-kumplament tal-familja tagħha. Jiena qed insisti għal inkjesta pubblika biex issir investigazzjoni bil-waqfien dwar in-negliġenza li kkawżaw il-mewt ta' ibni. Irrid li joħorġu l-iżbalji li hemm fis-sistema u nirranġawhom il-ġenituri oħra ma jgħaddux mill-kalvarju li għaddejjin minnu aħna. Kien għalhekk li għal dawn l-aħħar xhur hija marret quddiem il-Parlament diversi drabi sabiex tappella lil membri parlamentari kollha biex jisimgħu it-talba tagħha u tinfetaħ inkjesta pubblika, talba li qed issir b'mod formali permezz tal-mozzjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista u li l-vot fuqha se jittieħed l-4 fil-għaxija fil-Parlament. Isabel Bonnici qed tinsisti li l-Gvern qatt maħa azzjoni, anzi qed jibqa' jirreżisti t-talba tagħha tal-ħbieb ta' Gian Paul Sofia kif ukoll tal-eluf ta' persuni li ffirmaw il-petizzjoni. Minkejja dan kollu, il-Gvern mhuwiex qed jieħu azzjoni, anzi qed jirreżisti t-talba tagħna biex issir ġustizzja tal-ħaddiema Maltin u għall-ibni. Hija tittama li b'dan ix-xogħol kollu il-karba tagħha tilstema' u l-4 membri parlamentari kollha jivvutaw favur inkjesta pubblika. Il-Partit Nazzjonalista ilu għal diversi xhur jimbotta l-kawża ta' Isabel sabiex tinfetaħ inkjesta pubblika, iżda kollox se jkun determinat bil-vot li se jittieħed l-4 fil-għaxija fil-Parlament bit-tama li finalment toħroġ il-verità kollha dwar x'wassal għal mewt ta' dan iż-żagħżugħ.